L-għada tal-budget il-Partit Nazzjonalista kompla fejn ħalla 2 fil-għaxija. Għamel sija jattakka u jkisser il-budget. Saħansitra se jaħlu tat-teatrini. Ġifieri biraħ kellna budget ta' 2.5 għalija teatrini li ħela l-ħin ta' żmien, il-ħin tan-nies. Is-Sindku Nazzjonalista ta' Swieqi u kandidat tal-Partit ta' Bernard Grech baqa' jsem it-teatrin u jgħid li l-budget tal-miżuri soċjali u ambjentali kien bluff. Kull ma smajna kien teatrini, shows u bluff bħal tas-soltu kien qisu l-ewwel budget ta' dan il-gvern. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kelmet ukoll il-kelliema l-ekonomija Kristi De Bono li bħal Bernard Grech infexxet tajtek. Għal darb'oħra għandna budget fl-arja. Skont l-Oppożizzjoni Nazzjonalista, il-Gvern għajja. Il-Gvern il-bieraħ oġbu jippreżentalna budget għallum biss. Tal-gvern għajja mifxul u ma jafx fejn sejjer.